Malta tejbet ir-reputazzjoni tagħha fejn għandha x'taqsam kompetittività. Dan hekk kif rapport tal-Forum Ekonomiku Dinji pajjiżna avvanza 8 postijiet. Din hija l-5 l-akbar qabża fil-kompetittività minn fost il-138 pajjiż analizzati f'dan ir-rapport. B'hekk pajjiżna tela għal 40 post fil-klassifika globali tal-kompetittività. Jekk wieħed iqabbel dan ir-rapport mal-aħħar wieħed fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista, isib li l-ikbar titjib kien fl-ambjent ekonomiku. Mentri fl-2012 pajjiżna kien fil-71 post fil-klassifika mondjali, illum qiegħed fil-21 post. Fost il-fatturi li l-aktar ikkontribwew għal dan it-titjib wieħed jinnota tnaqqis fil-pis tad-dejn pubbliku u d-deficit, iż-żieda fit-tfaddil nazzjonali kif ukoll it-tnaqqis fl-inflazzjoni. Aspett ieħor fejn kien hemm titjib kien fl-effiċjenza tal-qasam tax-xogħol. Fl-2012 Malta kienet fit-92 post fid-dinja, mentri llum pajjiżna tela fil-41 post. Skont il-World Economic Forum, f'Malta l-inċentivi biex persuna taħdem tjiebu ħafna frott pis anqas ta' tassazzjoni. Pajjiżna huwa fil-25 post madwar id-dinja meta wieħed iħares biss lejn dan l-aspett. Meta mistoqsija fuq dak li l-aktar ixekkel in-negozju f'pajjiżna, dawk li parteċipaw fl-istudju indikaw nuqqas ta' ħaddiema mħarġa bħala l-akbar problema. Dan meta fl-2012 l-akbar problema kienet l-ineffiċjenza tal-burokrazija tal-gvern, xi ħaġa li għadha toffri sfida għalkemm inqas. Fost fatturi oħra fejn kien hemm tnaqqis meta mqabbel mal-2012 wieħed jinnota l-inflazzjoni, l-korruzzjoni, l-instabilità tal-gvern u l-aċċess għal finanzjament. Ħafna minnhom riżultat dirett tal-miżuri li ħall-gvern. Fi stqarrija l-gvern qal li jilqa' dan l-aħħar ċertifikat pożittiv għal pajjiżna f'rapport li huwa fost l-aktar rispettati minn mexxejja tan-negozju fis-suq mondjali. Fl-istess ħin innota l-isfidi li fadal u qal li se jindirizzhom.